Grazie, su president. Su president, budget wara ieħor, inizjattiva wara oħra, miżura wara miżura, kollha jiġdu kemm għal dan il-gvern il-familja hija iċ-ċentru tal-politika tagħna. Kemm il-familja Maltija u Għawċija hija parti integrali mill-politika ta' dan il-gvern. Hija parti minn dak li dan il-gvern jaħdem biex itejjeb. U meta nitkellmu fuq familja qegħdin ngħidu kull forma ta' familja. Dik tradizzjonali kif ukoll forom oħrajn illi jeżistu llum fis-soċjetà tagħna. Dawn huma l-fulcrum li l-politika tagħna iddur magħhom. Huma ċ-ċentru ta' dak illi nagħmlu. Su President, aħna mhux biss aħna gvern tal-familja, imma wkoll aħna gvern li importana. U ma naħsbux fil-familji u ma naħsbux fiċ-ċittadini tagħna għaliex sempliċiment narawhom bħala numri, imma intuhom importanza fil-ħidma tagħna b'mod kontinwu. Dan il-budget, jekk nieħdu eżempju, huwa xhieda ħajja kemm aħna naħsbu, kemm aħna nippjanaw u kemm aħna nwettqu riformi u politika li permezz tagħha inkunu nistgħu nagħtu spazju lil kull familja, lil kull membru ta' kull familja li permezz ta' dak l-ispazju li nagħtu tinħoloq l-opportunità li dak l-individwu ikun jista' jagħmel pass il quddiem, ikun jista' jgħix aħjar, ikun jista' jieleb id-diffikultajiet illi forsi s-soċjetà tal-lum qiegħda toffri u allura ikun jista' jgħix b'iktar kumdità u jgħu iktar servizzi il-bogħod mill-faqar u mill-esklużjoni soċjali. Għalhekk, Su President, din il-priorità ta' dan il-Gvern kienet sa mill-ewwel ġurnata tiegħu. U jekk xi ħadd jistaqsini x'kienet, narġa' ngħid illi dejjem kienet il-familja illi aħna tajna l-iktar importanza f'dak kollu li għamilna tul dawn l-aħħar tliet snin. Bil-paroli tajt li trid, il-paroli huwa b'xejn u tista' tajt ħafna affarijiet. Imma wkoll l-iktar ħaġa importanti hija illi dak li tajt mbagħad tkun tista' ssarfu u mbagħad tkun tista' twettqu fil-prattika. U kien hawnhekk propju u appuntu li kieku dan il-gvern ma beniex ekonomija b'saħħitha, kieku dan il-gvern ma milx lill-Malta b'saħħitha b'mod ekonomiku, ma stajniex illum tliet snin kull minna. Ħanalqu tliet snin, laqasadna laqna tliet snin fil-gvern, inwettqu dak kollu illi qegħdin iwettqu. Hekk kienet imsejħa li aħna kellna roadmap su President u l-viżjoni li kellu l-Prim Ministru sabiex jibni middle class ġdida f'pajjiżna, illum il-ġurnata wara dal-ftit xhur, għax meta tara f'pajjiż tliet snin, kważi tliet snin, huma ftit xhur. Ta' din il-leġislatura biċċa biċċa pass wara lieħor qiegħed jirnexxi. Qiegħed jirnexxi billi jibni middle class ġdida jagħti opportunitajiet ġodda ħalli n-nies ikunu jistgħu jimxu il-qoddim. Tajna għalhekk u qegħdin nagħtu inizjattivi lil familji ġodda kollha li jixxu l-ewwel proprjetà tagħhom u dawn ikunu jistgħu jifrankaw somma sostanzjali ta' essence meta huma jixru il-proprjetà tagħhom ikunu jistgħu jifrankaw anki mal-5,000 euro. Somma sostanzjali tkun fil-bidu ta' ħajtek inti u dan nagħmluh billi ikunu jistgħu jifrankaw estensjoni mit-taxxa tal-bol. Komplejna ninċentivaw in-nies u biex daw jerġgħu joħorġu jaħdmu permezz tal-in-work benefit. Għaliex? Għaliex aħna nemmnu illi x-xogħol huwa d-dinjità tal-bniedem. Fix-xogħol isib id-dinjità tal-bniedem. U allura trid tinkoraġġih biex jaħdem. Minn żmien ilu il-parti tagħna
kien jitkellem fuq ix-xogħol. Konna minn dejjem ngħidu illi bniedem tittalmu jaqbad għall-ħuta u mhux ittieħ il-ħuta fuq il-platt. Aħna l-partit tax-xogħol. Huwa essenzjali, hija s-sinsla tagħna, huwa l-backbone tagħna li aħna noħolqu ix-xogħol. U b'sodisfazzjon kbir ngħid li iva qed jirnexxielu l-Prim Ministru flimkien mat-tim tiegħu li joħloq ix-xogħol neċessarju. Imma mhux hemmhekk biss waqafna. Tajna inizjattivi, għamilna support biex il-familji tagħna ikunu jistgħu joħorġu jaħmu imma fl-istess ħin ħossu li l-gvern qiegħed jissapportjhom. Għalhekk tajna child care b'xejn biex inti dik il-mara tad-dar, dik l-omm illi jkollha it-tfal, dak il-missier, dak is-single parent ma jkollux dak il-burden fuqu x'ħajagħmel buliedu meta jkun qiegħed jaħdem. U aħna dnilhom leħi, aħna nemmnu li x-xogħol huwa essenzjali. Aħna nemmnu fix-xogħol għaliex aħna l-partit tax-xogħol. Aħna l-partit li nemmnu li x-xogħol huwa d-dinjità tal-bniedem. U allura ħanħolqulek il-child care biex inti kollok moħħok mistrieħ li t-tfal tiegħek qegħdin post assigurat imma fl-istess ħin fil-waqt li inti qiegħed taħdem ikun hemm min qiegħed jieħu ħsiebhom. Su President, raħħasna l-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U daqis huma ġara xejn. Dak kienu jgħidulna, ħaniġuaw u nivvutaw bil-qalb, ħajolew il-kontijiet tad-dawlu l-ilma, u dan mhux xi meta jsenilu. Fl-aħħar leġislatura, Prim Ministru Nazzjonalista ġiegħu għalilna ħanivvota bil-qalb biex jolew il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U kien dan il-gvern li raħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma għall-industrija u għall-poplu tagħna u tajnieh lill-poplu rigal ta' 80 miljun kull sena. Kull sena 80 miljun fil-but tal-poplu li dak 80 miljun jista' jużhom għal affarijiet oħrajn illi qabel kien joħodhom il-gvern. U kienu jiġu b'ħafna skużi għaw, u kienu jiġu joqogħdu jgħidulna għax mhux tort tagħna, għax Alla jbierek kull ma kien jiġri ħażin taħt il-gvernijiet nazzjonalisti qatt ma kien ikollhom tort huma, dejjem kienu jwaħlu f'xi ħadd barra mill-pajjiż. Imma llum le, llum niġu għaw ngħidu iwa hi. B'sodisfazzjon waħda oħra mill-miżuri tal-baġit li issa bdiet fis-seħħ f'Jannar kienet li arġajna tajna 80 miljun lura lill-poplu tagħna biex dawk jibqa' f'butom, ħalli n-nanna jkolli iktar flus fil-but biex tixxir rigali l-itfal ta' tfal, ħalli l-ġenituri jkunu jistgħu jsostnu lilhom infushom u lilhom fl-edukazzjoni u fis-saħħa u jieklu tajjeb u allura nkunu qegħdin nibnu biċċa biċċa lil dan il-pajjiż. Wettaqna wkoll tmien darbiet wara xulxin raħħasna l-prezz tal-fuel. Kellna sistema fej kull aħħar tax-xahar kulħadd bir-radio ma widnejh jistenna kemm ħajolha l-fuel. Aħna ġibna stabilità u għal tmien darbiet wara xulxin lil dan il-pajjiż tajnieh fuel irħas. Dan u aktar inizjattivi, Su President, realistikament qegħdin nagħtu nifs ġdid lill-familji tagħna li għadhom jibdew u stennew illi mhux ħanifqu hawnhekk. Anzi, il-Prim Ministru stess għalilna dan għadu l-bidu. Ħankomplu naħdmu iktar, ħankomplu nagħtu iktar inizjattivi, ħankomplu nieħdu kull challenge bħal opportunità li permezz tagħha rridu ndawruha biex noħolqu opportunitajiet ta' xogħol għan-nies tagħna, ħankomplu nilqgħu dan il-perjodu li ġej qudiemna bħala perjodu illi fih inkunu nistgħu noħolqu kemm jista' jkun inċentivi u inizjattivi għal poplu tagħna. Dik iż-żerrija żgħira, Su President, li blaqa kbir u bibżulija il-Prim Ministru tagħna irnexxielu jiżra, illum saret siġra żgħira li permezz tagħha qiegħed jinqata' il-frott u li ma frott qiegħed biċċa biċċa jitqassam mal-poplu Malti u għawċi kollu. Ġibna bis-saħħa ta' din il-ħidma investiment ġdid lej pajjiżna. Investiment li miegħu ġab tama ġdida għall-ħaddiema tagħna li jaspira li l-ħaddiem jimxi pass il-qudiem. Tajna nifs ġdid għal dawk li kienu jirreġistraw għax-xogħol u llum bi pjaċir inħabru li għandna l-inqas rata ta' qatt li qatt kellu pajjiżna f'daw l-aħħar 25 sena, Su President. Aħna l-partit tax-xogħol,
aħna l-partit li tlaqna minn punt illi kienu jgħidunna illi jekk jitla l-Labor mhux kapaċi joħloq il-jobs u waħda mill-iktar affarijiet kbar li għamel dal-partit fil-gvern kienet l-ammont kbir tax jobs li ħoloq f'dawn it-tliet snin. 17,000 job. Il-gvern li ħoloq finqas minn tliet snin 17,000 job. U hekk nieħdu pjaċir, għax aħna nieħdu pjaċir meta jiġu jkellmuna n-nies, illum il-ġurnata ftit jiġu nies jgħidulna r-riġob, ħafna jiġu aħjar, jgħidulna r-riġob aħjar u tifhimhom. Min ma jixtieqx ikun aħjar? Min ma jixtieqx ikollu iktar paga? Min ma jixtieqx ikollu iktar responsabilità? Min ma jixtieqx ikollu karriera flok ġob? Nifhmuhom aħna u ngħinuhom. Ngħinuhom biex joħdu courses, ħajkomplu jtejbu. Għaliex, għax ġieli kellna sitwazzjonijiet fejn anki inħolqu xogħlijiet u ġibna investiment minn barra, imma ma sibniex il-ħaddiema adekwati biex imbagħad ikunu jistgħu jaħdmu f'dak l-investiment. U aħna rridu jekk jiġi x-xogħol l-ewwel ma joħduh, it-tfal tal-ħaddiema Maltin u Awċin. Għaliex għax fl-aħħar mill-aħħar huma qegħdin Malta u huma għandhom id-dritt illi jagħmlu dan. Su President illum ukoll għandna ekonomija b'saħħitha f'dan il-pajjiż grazzi għall-ħidma li għamel il-Prim Ministru tagħna. Bl-insulti kollha li qala mill-oppożizzjoni li hu salesman u mhux salesman, imma r-riżultati ta' din il-ħidma qed juru li dan ir-raġel irnexxielu jibni ekonomija f'perjodu daqshekk qasir l-iktar ekonomija b'saħħitha li qatt kellu dan il-pajjiż f'dawn l-aħħar 30 sena. F'dawn l-aħħar 30 sena Malta qatt ma kellha ekonomija b'saħħitha daqs kemm għandha llum. U minn dan qed igawdi minnu l-poplu Malti u Għawċi kollu. Għaliex? Għaliex iva, aħna tlajna blajta ta' Malta tagħna wkoll u ma rridu niddiskriminaw kontra ħadd. U għalhekk il-ġid li qed jinħoloq b'mod ġust u hawnhekk il-ġustizzja soċjali li tant nemmnu fiha. Għalhekk hawnhekk il-ġustizzja soċjali li tant nemmnu fiha. B'mod ġust qegħdin nippruvaw ngħinu li l-kull settur jimxi l quddiem u jikber u jiġi aħjar milli kien. Jiena nixtieq ngħidu. U fil-ħajja pubblika dik li tgħallimt jien, jekk inti tkun kapaċi tajt u tikkritika bniedem fuq l-imġiba tiegħu mbagħad tkun kapaċi tgħidlu proset hawnhekk miexi tajjeb. U jiena ngħid u nfakkar illi dan tliet snin ilu meta morna l-elezzjoni ġenerali u l-kap tal-Oppożizzjoni issa ma jistax joqgħod jaħrab, għax dan meta tkun ġejja ħażina jgħidilna x'kien Brasilsu. Meta tkun ġejja tajba xu għamil il-manifest elettorali. Imma li ma jistax jaħrab u xu kien hemmhekk u qalilna li jekk jikla Joseph Muscat bil-proposti tiegħu kien ħajmu l-Ewropa u jgħidilhom isma' jiena għandi bżonn bailout. Jiġifieri jiena fallejt u rrid illi din l-ekonomija li skont in-nazzjonalisti kienet sejra straight għal ġolħajt ittuni bailout biex inkun nista' nieħu naqra iktar nifs. Jien ngħidulhom oħlom, hi, Dr. Buzuttil. Kompli oħlom. Fallejt fil-vizjoni li kellek u issa jinnajt dik il-vizjoni aħna rnexxielna bis-saħħa tal-Prim Ministru indawruha f'ekonomija b'saħħitha li ħadd ma kien qiegħed jobsor illi sa jiġri dak illi ġara. Ekonomija b'saħħitha li qiegħda tagħti l-frott, ekonomija b'saħħitha li qegħdin indawru l-isfidi f'opportunitajiet, ekonomija b'saħħitha li ħloqna 17,000 job għall-poplu Malti u Għawċi kollu, ekonomija b'saħħitha li naqqasna t-taxxi għall-ewwel darba f'20 sena kienu jilhom iwedduhom daw li minn 35% ħajnaqsuha u dejjem iġibu xi skuża. Aħna tlajna u għamilniha. Naqqasna wkoll su President ħafna inizjattivi oħrajn biex nagħtu inċentiv ħalli diversi servizzi ikunu jistgħu imorru il-qoddim. U naqqasna diversi taxxi minn sitwazzjonijiet oħrajn kif diġa semmejt lil-żgħażagħ tagħna intuhom rigal ta' 5,000 euro għall-ewwel dar tagħhom biex intuhom iktar il-kuraġġ ħajkomplu jibnu l-familja tagħhom. Imma wkoll permezz ta' dan il-frott li qegħdin niżraw għall-ewwel darba f'20 sena ħanagħtu ċaqliqa lill-pensjonijiet. U l-pensjonijiet
ħajkun hemm minimu li l-inqas pensjoni li tista' tieħu hija dik ta' 140 euro fil-ġimgħa. Ukoll din ilha ma ssir 20 sena li nċaqalqu l-pensjonijiet u ċaqlaqna l-pensjonijiet, ebba mhux di biss, neħejna l-pinnoli out of stock. U diġet kienet tfisser di għall-anzjani tagħna. Di kienet tfisser illi dan għandhom pensjoni baxxa iktar milli għandhom illum għaliex l-inqas pensjoni baxxa kienet bil-kemm tista' tgħix biha. Imma meta jkollok pinnol out of stock u tmur għandi tabib li jgħidu tittoħodha ta' ara x'tagħmel di tittoħodha. Ma jien naf nies li dana kien ikollhom pensjoni żgħira minn dik il-pensjoni jridu jikdmu gidmu oħra ħalli dak li suppost kien tihom il-gvern b'xejn jixtru huma u jkunu jistgħu jibqgħu jieħdu treatment li kien ordnalhom it-tabib. Meta aħna qtajna l-lista tal-pinnoli out of stock neħejnija u issa ġiet minima ta' xi ħames pinnoli fil-ġimgħa jekk se jiżball. Sewwa, dana l-flus baqgħu fil-bujiet tal-anzjani tagħna. U allura l-anzjani tagħna b'mod indirett żidnilhom l-spending power illi kellhom għaliex qabel rridu jonfqu minnhom biex jixtru il-pinnoli suppost jingħataw b'xejn u issa dawk il-pinnoli qegħdin jibqgħu għandhom. Su President, jiena qiegħed naħdem f'settur flimkien mal-kollega tiegħi Michael Falzon u mal-PPS Issur Kutajjar fejn qegħdin inwettqu miżuri biex innaqsu il-burokrazija u nżidu l-effiċjenza. Is-sena 2015 ma kienx sena ta' soddisfazzjon biss fil-qasam ekonomiku, iżda kienet sena fejn ikkonsolidajna u wettaqna ħafna fil-qasam li jiena nagħmel parti minnu. F'din is-sena rajna il fuq minn 150 idea jew proposta ta' simplifikazzjoni tidħol fis-seħħ. Dawn l-idejat, su President, ħafna minnhom ġew direttament mill-poplu jew mill-korpi kostitwiti jew mill-ħaddiema taċ-ċivil. Direttament, għaliex għax aħna nemmnu fil-bottom-up approach, nemmnu fil-involviment, nemmnu fil-parteċipazzjoni b'mod diretta u allura tajna il-spazju kollu neċessarju biex min irid jiġi u jersal qudiem u jgħidilna xi ħaġa ikun jista' jagħmel dan. U ġbarna 150 idea skużawni li fl-2015 daħlu fis-seħħ. 15 ilu f'Diċembru għall-ewwel darba fl-istorja ta' dan il-pajjiż ftaħna il-one stop shop fejn ċittadini tagħna imorru hemmhekk u jinqdew il-fuq minn 250 servizz differenti. Xi jfisser da? Jfisser li dawk l-anzjani illi qabel iridu jiġru minn dipartiment tal-ieħor l-individwi, l-ħaddiema, l-istudenti, l-ommijiet iridu jgħodu jiġru minn dipartiment tal-ieħor biex kun jistgħu jinqdew minn daw is-servizzi, issa jmorru f'daw iċ-ċentri li s'issa għandna klieta, Raħal Ġdid, Buġibba u Birkirkara u sa jkunu jistgħu jibdew jinqdew minn dawn iċ-ċentri biex jieħdu dawn il-250 servizz. Su President, da mhux biss imma il-benefiċċju tiegħu joħroġ f'nuqqas ta' burokrazija, mhux biss imma il-benefiċċju tiegħu joħroġ billi tagħmel simplifikazzjoni tal-proċeduri minn kif huma llum. Imma wkoll u għalina hija importanti daqs it-tnaqqis tal-burokrazija u hija importanti daqs iż-żieda tas-simplifikazzjoni. Permezz ta' dawn iċ-ċentri qegħdin nipprevenu l-esklużjoni soċjali. Għaliex għax inti jekk ikollok persuna li minħabba l-età jew minħabba l-kundizzjoni fiżika tagħha tkun xejn immobli u aħna statistikament juri li l-anzjani tagħna ma jibqgħux isuqu ikollhom iktar problemi ta' immobilità. Mela b'dawn iċ-ċentri li aħna qegħdin nersqu iktar qrib iċ-ċittadin permezz tagħhom qegħdin nassiguraw illi jkollna inqas esklużjoni soċjali. U allura dawn iċ-ċentri ħankomplu nistudjaw is-sintomi pożittivi li sajħallu, l-effett pożittiv li sajħallu u nkomplu niżviluppawhom fis-snin li ġejjin. F'għawdex ukoll jippurtana minn għawdex u m'aħniex ħanoqogħdu nieħbew wara l-iskużi ta'
illi jem double insulation. Le, su president, is-sena l-oħra ftaħna l-offiċċju ġewwa għawdex, ħalli l-awċin ikunu jistgħu jersqu l-qudiem, ħalli b'mod privat nitkellmu magħhom, ħalli jersqu l-qudiem jgħidulna x'inhuma l-problemi illi qegħdin jiffaċċjaw u permezz tagħhom inkunu nistgħu permezz ta' dal-offiċċju flimkien b'kollaborazzjoni dirett mal-Ministru ta' għawdex inkunu nistgħu naħdmu ħalli għawdex ukoll ma jkollux l-ebda skuża illi permezz tagħha sħabna l-awċin illi jkunu jridu itejbu l-operat tas-servizzi li nofru hemmhekk ikunu jistaw jingħataw servizzi aħjar. Miżuri illi ħadna fil-ġustizzja kemm użajna t-teknoloġija biex in-nies jingħataw servizzi aħjar fil-MEPA permezz tad-demerger tal-MEPA fejn ġew aġġornati policies sabiex jiġu simplifikati u jkunu aġġornati għażminijiet tal-lum biex in-negozji, Sur President, ikunu jistgħu jifrankaw il-ħin. Ukoll naqqasna żmien tad-dewmien illi daw japplikaw għas-servizzi tal-ilma u tad-dawl u ħafna u ħafna u miżuri oħrajn fil-business first għamilna fejn in-negozju tagħna jiġi l-qudiem, għamilna inizjattivi biex inkunu iktar business friendly u għaliex le, aħna partit illi qegħdin ngħidu li aħna pro business, aħna importana li l-investiment li għandna nkomplu nsostnuh u rridu nġibu iva. Iktar investiment barrani f'Malta ħalli l-ekonomija tagħna tkompli tikber, ħalli minn dik l-ekonomija li tkompli tikber, inkomplu noħolqu opportunitajiet ta' xogħol, inkomplu noħolqu karrieri għall-ħaddiema tagħna, inkompli jiġi l-investiment biex iktar flus jiġi ġenerati fil-pajjiż, ħalli il-purchasing power tal-ħaddiema tagħna tikber kemm jista' jkun. Għamilna Sur President ukoll wieħed f'kull ministeru li hu involut u direttament responsabbli mis-simplifikazzjoni u tnaqqis tal-burokrazija. U bdejna eżerċizzju matul l-aħħar sena fi tliet ministeri bħala prova biex naraw li dawk il-miżuri kollha illi aħna indaħlu nkunu nistgħu jibqgħu fis-seħħ u allura il-poplu jibqa' jibbenefika minnhom bl-iktar mod illi aħna komplut illi aħna nixtiequ li jibqa' jibbenefika. Sur President, nagħlaq b'dal punt għax kull ma fadalli tliet minuti, dal-aħħar smajna wkoll b'inizjattiva tajba ħafna li ħadet il-kollega tiegħi Justin Caruana fejn jidħlu l-anzjani. Aħna tlaqna minn punt ta' politika fejn qegħdin ngħidu u nibbuttaw il quddiem anzjanità attiva. Fil-passat, kif poplu jaf, l-anzjanità tagħna kienet marbuta mal-qasam tas-saħħa u da seta jitfa' dawl b'mod partikolari fuq l-anzjanità. Iktar ma bdiet tiżviluppa l-anzjanità, iktar bdejna naraw illi fl-anzjanità hemm diversi oqsm oħrajn illi huma ħafna iktar mill-qasam mediku illi kollhom bżonn l-anzjanitana f'dan il-perjodu. U allura bdiet tiżviluppa il-politika ta' anzjanità attiva. U propju kien minħabba dan illi il-partit fil-gvern illum qiegħed jinbotta politika ta' anzjanità attiva fejn ninkoraġġixxu li l-anzjani tagħna jibqgħu kemm jista' jkun jgħixu fis-soċjetà, jibqgħu kemm jista' jkun jgħixu f'dik id-dar illi huma trabbew fiha, f'dik id-dar li f'kull kantuniera, f'kull maduma, f'kull kamra għandhom mit storja xi rrakuntaw. Fejn rabbew il-uliedhom, fejn rabbew il-uliet uliedhom. U allura kienet inizjattiva tajba ħafna tal-kollega tiegħi Justin Caruana li issa għall-ewwel darba fl-istorja ta' dan il-pajjiż il-gvern qiegħed jinkoraġġixxi illi l-anzjani tagħna u l-familjari tagħhom jimpjegaw carers u jibqgħu jgħixu ġodarhom. Dan huwa proġett pilota li nieda dan il-gvern u anzjani li sa 12 ta' Ottubru li għadda għaddew u kienu miktubin biex jidħlu f'ġoxi home jistgħu japplikaw biex ikollhom carer professjonali illi tieħu ħsiebhom. Il-gvern ħallas nofs il-paga minima ta' dan il-carers. U dan ifisser allura li hemm possibilità illi dawn l-anzjani jibqgħu jgħixu ġodarhom għaliex ikunu jistgħu jaffordjaw kerer illi forsi qabel meta ma kienx hemm din l-inizjattiva ma setgħux jaffordjawha. U allura
dan ħajagħmel iktar kuraġġ l-anzjani tagħna illi jgħixu ġewwa darhom, jibqgħu jgħixu ġewwa darhom u aħna dak li rridu illi l-anzjani tagħna jibqgħu kemm jista' jkun jgħixu ġewwa darhom u jfittxu s-servizz ta' homes meta di tkun l-aħħar karta. Institutionalization illi inti tispiċċa f'istituzzjoni hija l-aħħar karta ma nagħtukomx parir lil anzjani tagħna illi toħduha, imma aħsbu f'sistemi bħal dawn araw x'inhuma. Araw x'inhuma il-kriterja li għandkom bżonn biex intom tkunu tistgħu tibbenefikaw minn din is-sistema u jiena naħseb li din hija s-sistema li ħadd tħalli ħafna frott. Nirringrazzjak, Sur President, u lili tajb.